F'April li għadda l-Ministru Bonnici kien qal li l-Gvern għaddej b'diskussjonijiet dwar il-pjan tal-kupru għal wara l-pandemija tal-COVID-19. Issa li qed noqorbu lejn ix-xahar ta' Lulju dan il-pjan tal-kupru għadu ma ġiex ippreżentat. Għalhekk Net News staqsa lill-Ministru għar-Riċerka, l-Innovazzjoni u l-Koordinazzjoni tal-Istrateġija wara l-COVID-19 Owi Bonnici dwar fl-imstadju wasal dan il-pjan bil-Ministru jammetti li għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet. Il-pjan tal-kupru tiġi diskuss mal-Kummissjoni Ewropea. U dwar il-fatt li Malta spiċċat greylisted mill-Financial Action Task Force, Owi Bonnici ammetta li l-Gvern Laburista matul is-snin naqas f'numru ta' affarijiet u għalhekk irid jaħdem fuqhom. Aħna rridu nkunu kif qal l-Onorevoli Prim Ministru kommessi u f'pożizzjoni li nagħmlu l-bidliet li hemm bżonn. L-effetti ta' din id-deċiżjoni fejn Malta spiċċat greylisted u l-vot ta' sfiduċja għal dak li jagħmel il-Gvern f'dawn l-aħħar snin se jħalli effett fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, hekk kif se jkun ferm aktar diffiċli biex ikun attirat investiment barrani u biex isir kummerċ ma' negozji u entitajiet Maltin.